Iċ-ċertezza li mistennija ġib magħha riforma fil-liġi tal-kera li tħabbret aktar kmieni din il-ġimgħa se tkun il-bidla ewlenija li l-liġi l-ġdida se tiggarantixxi. Dan qalu l-Prim Ministru u mexxej Laburista Joseph Muscat waqt intervista li xandret fuq One Radio il-ħadd filgħodu. Hawnhekk fisser li waħda mill-affarijiet li kienet tkit lil ħafna kienet żieda mhux mistennija fil-kera fl-aħħar tax-xahar. Kien għalhekk li fost il-bidliet inklużi fil-liġi l-ġdida hija li kull kirja mill-1995 sissa b'eċċezzjonijiet bħal dawk tat-turiżmu ikollhom kuntratt irreġistrat. Fin-nuqqas ta' dan, is-sit kapaċi jeħel multi ħorox ħafna. Irid ikun hemm kuntratt. Sallum il-ġurnata ħafna nies illi qegħdin f'kera m'għandhomx kuntratt, m'għandhomx biċċa karta. Tiskanta tgħidha, jiġifieri xi kultant ma titwemminx immekki. Dan il-kuntratt ma jistax ikun għal inqas minn sena. Jiġifieri f'dan il-kuntratt inti taf eżatt kemm ħatħallas għal matul dik is-sena. Il-liġi tgħid ukoll li jekk sit il-kera irid jew jolli l-kirja jew jagħmel għażliet oħra ta' x'jagħmel bil-proprjetà tiegħu, irid jagħti avviż 3 xhur bil-quddiem. Jekk dan l-avviż ma jingħatax il-kirja tibqa' għaddejja. Fl-istess ħin il-Gvern naqqas it-taxxa fuq il-kirjiet. Joseph Muscat qal ukoll li sallum f'dan is-settur kien hawn ġungla u spjega kif il-Gvern ma setax jintervjeni b'mod goff. Dan għaliex meta seħħek, is-sidien li raw regolamenti eċċessivi neħew il-proprjetà tagħhom mis-suq tal-kiri u hekk reġa' kiber il-fenomenu tal-postijiet vojta. Il-Gvern ma rridx lanqas li jfassal liġi restrittiva li tkun sfidata quddiem il-qrati fejn hawnhekk jingħati l-inkiser id-dritt tal-bniedem. Il-Prim Ministru enfasizza kif il-Gvern irid jinċentiva wkoll biex ikun hemm kuntratti aktar fit-tul. Dan b'inċentivi finanzjarji skont il-proprjetà u t-tul tal-kirja. Ġifieri inti għandek kontratt ta' sentejn jew ta' 3 snin illi tista' tollija mhux iktar minn 5% li tkun skont l-indiċi tal-kirjiet u tal-oli f'dan il-qasam, tal-inflazzjoni f'dan il-qasam. Jekk tikri allura għal sentejn jew għal 3 u ma tollix iktar minn tant u dak li jkun ta' ċertezza għal sentejn jew għal 3 snin u jaf kemm ħatollilu sena għal sena, jien bħala gvern lilek bħala sit ħantik inċentiv fiskali. Ħanatik pratikament donazzjoni. Il-Prim Ministru spjega kif il-Gvern lest jisma' iktar anki meta l-liġi tersa quddiem il-Parlament qabel il-btajjel tas-sajf. Il-Prim Ministru tkellem dwar kemm din hija bidla kbira u r-reazzjoni li kien hemm turi il-bilanċ illi ntlaħaq fit-tfassil ta' din il-liġi. Meta tkellem dwar il-qasam tal-kostruzzjoni, il-Prim Ministru tenna li xi ħaġa kien hemm bżonn li jsir tant illi kienet il-Kamra tal-Periti stess li qalet illi s-settur qiegħed fi kriżi. Ir-regoli sempliċement jispeċifikaw dak li suppost diġà qed isir. Jiġifieri ma naħsibx li tħallna b'sitwazzjoni fejn ivvintajna xi ħaġa ġdida. Imma iktar minn hekk speċifikajna l-affarijiet illi suppost diġà qegħdin isiru. U li r-responsabilità tkun qed tintrefa veru. Il-Prim Ministru irrefera għall-irwol tal-Uffiċċju Tekniku tas-sit li se jibda jkun preżenti x'in jittieħdu d-deċiżjonijiet jew isiru affarijiet kruċjali. Innota wkoll li għal din il-pożizzjoni il-Gvern se jagħti ċans għal professjonisti li jħossu li huma lesti jidħlu għal din ir-responsabbiltà fosthom inġiniera jew studenti li qed jikkwalifikaw mill-MCAST f'korsijiet speċjalizzati marbuta mal-kostruzzjoni. U għatem jgħid li bħalissa jidher li baqa' għaddej ix-xogħol fuq 400 sit tal-kostruzzjoni, turija illi minnu mitla tas-settur fehm x'qed ikun impost fil-liġi l-ġdida. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.